Għanna tassew, għalfejn ringrazzjawkom niswajba. Xiġifieri tirringrazzjana, dan dmirna u nagħmlu bil-qalb kollha. Sewa għatlek Katrin sur kubba. Nixtiequ nagħmlu wisq iżjed biex tarawkom il-qima tagħna. Għalina, dejjem għamiltu bosta. Ħalli ngħidlek sur kubba. Għalina l-bdiewa f'Malta kollha. Ma wżawx f'Allok. Eżis minn tagħkom, minn ta' Manduka. Sewa qed ngħid l-aħwa. Iva, sewa qed tgħid. Viva l-familji Kumbo Manduka! Viva l-familji Kumbo Manduka! Dan m'hemmx għalfejn tajdu, għax nafuh tajjeb. Ma l-ismajna l-Sur Salvinu Manduka se taras lit-tifla tagħkom. Is-Signorina Marjanna, ħassejna li kellna niġuwaw nifirħulkom. Merħba bikom il-kol. Ikkunċe kbira lina li kieku kunu nistgħu naraw u nkellmu lill-għalajjes biex nifirħulhom. Is-Sur Salvinu qatt ma wasalx. Ma Marjanna, hawn qiegħda. Nistgħu narawha s-Signorina Bil-qalb kollha, dalwaqt tkun hawn. U s-Sur Salvinu, tkunu tistgħu taraw ukoll għax qed nistennew. Imma dawn in-nies ikollhom xi jagħmlu f'darhom keri. Mhux sewwa nqogħdu nżommuhom jistennew. Laħna, u issa nistennew. Nistennew. Irridu naraw l-arajja. Dawn il-bib lilek qed jistennew. Lili? Iva, Signorina,
Il-biraħ sirna nafu li intu s-sur Salvino Manduka se tarsu, ma li sirna nafu dan ġejna niġu nifirħulkom. Għadinna tal-li ġejna minn jedna. Nadrukom għażejt tifirħulna, għanna l-fejn nirringrazzjawkom. Illum, ġejtu minn jedkom. Imma dakinhar li jsir tiġ. Tkunu magħna. Nistednukom minn issa stess. Salvino għadu ma wasalx. Għadu ma wasalx, imma ma jġux ma jkun. U Marot, kif ma dar xejn? Stennejtu li se jkun magħkom. Tela fuq l-orja tal-gargu. Baxxira xarin biex jassis il-bahar. Mela ġew ħasbu fina. Kien hemm xi sajjidu għallu l-embu xiqluq lejn il-brigal. Ma jafu kien tat-torok? Le, ma titewx jgħidu xkien. Imma sewwa jagħmlu jekk jaslu. L-assisa tal-plajja, lembu xi ħaġa. Ma nabħu xejn sa fejna fuq aħna. Ħares sinjura, id-doro, mhumiex daqshekk boloħ. Ma jesqux aktar milli bis-sol. Dejjem fik naħseb kun fejn Marjanna, kun fejn ikun għaddejk intirresibili. L-imħabba tagħna tminja wasalna, għażmitna b'żonna tinħenni. Il-telefon narakket bissilli, għal-warda li minġin kun sellimli. Il-fitri kien komdu għaddej. Jinħabbitna għira minni. Saltar wasal kontra kollu meġeġi l-arruz biex jara l-mawluba jħosru istazzju. Evviva s-sur Salvino nixtiequlu għedawrin. Zawzaw, li-li-lom nassuwin. Ibraħ qalbi minkom bintana, dwajna s-sur ġodano. Nixtiġu l-kol il-nufsi il-rumana, nirringrazzjawkom għal-rassir. Marjanna u jidnusnej għamasubo, għal-talba mxija dejjem fuqbo, għal-jukom jisku dejjem għal-tabir, postin il-kolja għalla fermabir. Saltar wasal kontra kollu meġeġi l-arruz biex jara l-mawluba jħosru istazzju. Evviva s-sur Salvino nixtiequlu għedawrin. Zawzaw, zawzaw, li-li-lom nassuwin. Zawzaw, zawzaw, li-li-lom nassuwin. Ila ħafna tistennik, Marjanna. Sewa qed tajt, xtaqt ħafna li wasalt qabel, imma ma stajtx. Ma nqala xejn id-dama. Kieku xejn ma nqala, għalkemm kien hemm xi għajdut fuq loq li ntlemaħ lejn ix-xtajta. Għalhekk bqajt nistenna sewwa sew biex inkun naf x'ġara. Nismakom titkellmu u kol nitkexkex. Għax klim bħal dan, lanqas mu waqtu issa. Sewwet jgħid is-sur Kumbo, illum nifirħu biss sanna. Pawl, issa l-għajna se tnejna u qegħdin. Se nagħmlu? Jaqgħu, ġiem xi waħda minn tagħkom? Għajdilhom Pawl. Niga li xiddukom. Ma n-nies sur Salvino. Għala f'nemna, li dukom zitna. Ma tistawx tagħtu Amerika nisba. Sewa qed ngħid Marjanna. Ħalek naħsibha maħt. Jekk is-sur Kumbo ma jgħid xejn, jien nissieħeb magħkom u nisfema Marjanna. Xi tridni ngħid? Nagħli li mad niżżagħżugħ. Għax kieku kont nissieħeb magħkom. Se nagħmlu Pawl. Kulħadd ju postu.
Tassew bravi. Naqbel ma Marti li dan l-isbaħ regal. Kbir, nixtieq nirringrazzjakom il-koll. Nispera li dakinhar tattil tkunu magħna wkoll. Min jaf kemm għadbaqs dakinhar. Kollox jasal binti. Dakinhar, mhux se nkunu hawn fixklukom, min jaf kemm ikun hawn kavallilu, sinjuri. Ikun hawn min ikun hawn. Ħadd mu eżes għalina minnkom. Dakinhar, tkunu minn tal-ewwel. L-aħwa, issa jaqbel, inħalluhom bil-kwit is-sinjuri. Ukun għati mullaj dari, għax tal-waqt titla. Insellmulkom, sinjuri. Il-musta kollha tagħmel festa li ma jinsa minnaħa. Skulli għadda fil-ħaq fost id-dakna mill-kol iva ngħidu l-pożittiv. Il-rajjen il-kulhom is-suwed il-kulhom. Kemm ħobbuna daw id-diewa. Nis twajbin wisq. Mawx bħalhom fid-dinja kollha. Jien nħobbhom, daqsdaw l-għajnejja. Huma nistaqbilhom. Min dejjem uraw l-akbar qima l-familja tagħna. Għax intom ukoll, dejjem araftu li tmorru tajjeb magħhom. Mhux hekk għandu jkun. Mela billi jaħdmu fir-raba tagħna għandna nqisu rwieħna aqwa minnhom. Min tkun inti ma? Dejjem għalintni. Laħat mandu jola. Kullum. Nifhem aktar kemm tassew ħadd ma jista' jqisru aqwa minn ħadd ieħor. Sew qed tgħid binti. Isimha, issa m'għandniex għalfejn noqogħdu hawn iżjed. Mhux aħjar imur nibdu xi ħaġa ġewwa. Jaqbel, għaliex ġonna rot. Naħseb li dejjem tistaħħal utberret. X'taħbita din? Aħjar mu niftaħ jien. Iva, wara minn ġi. Xi ħadd imaġġel donnu? Ma nistaġibx jekk xi ħadd mibdiewa, tista' xi ħaġa u ġilura liha. Jista' jkun. Għaddi, don! Ġenna Ros! Iva, Ġenna Ros! Toni ġi. Ġenna Ros! Iva, Ġenna Ros! Ġenna Ros! Ġenna Ros! Iżbax ġara, ton. Għastanzimma ma jaqgħu. Le, mhux huma. Ġenna Ros bitta xejja hemm kemm xelin! M'hemmx għalfejn tajjeb ston, ħalli mullek għal għajjena. Sejna li Marjan. Sajat lek jien Ġenna Ros! Kien hemm għalfejn tajjeb daqshekk? Mela nsejt id-dar in-nies. U ma ġara xejn. Ħalli nmarbu biex ikellem. Lejn twerbu xejn sinjur. Għax jekk ommi tkun taf li Toni żalla tkellimni waħdi, tilab li xi ħatar. Trid tgħidilha xi ħaġa Tom. Ara sirajnek Ġenna Ros. Iftaħ għajnejk, iżżomm xi tieqa miftuħ. Iva, lek biss aħna kollha ton. Ixtuħ il-barra, sinjur, ma tistħiex tiġi għamdu l-arja kollha. Imma mhux sew il ma tħallux jitkellem u jgħid sewa sew xi jrid. Fl-aħħar mill-aħħar, Toni l-arus tiegħek Ġenna Ros. Imma x'qed tagħmlu li ġej niżommu t-twieqi tagħkom magħluqa. Kulħadd seħlu żatat u laqmu miegħu. Għandi li qed kollu ngħidlek x'tagħmel. Għaxin, l-arusa tiegħi. Imma din mhix darek, it-twieqi nagħlaqhom jekk jgħidu lis-sinjuri. Għandu mnejn, li mhux qed jgħid jekk għal xejn. Tkellem Tom. Ħalli li jgħidilna l-fejn, Ġenna Ros. Ma ħalli ngħidilkom sinjuri. Min fuq il-għolja tal-garbu? Ġiċ li għad. Nideru fuq il-miskruħ. Meta Toni jgħid mija, ma jkunx aktar minn tnejn għax dejjem jaġġeb. Imma qed jgħidu li huma torok. M'hemmx għalfejn jgħidu. Dawk huma kollha tliet minn barbarija kif ngħidilkom jien. Jekk jinżlu l-art, jagħmlu kollox erba'. Ma mhux se jinżlurat kif ġibu l-ħata ton. Ixtut, kollha massa tajjeb. Dawk frijan il-koll. Jaqbel li kulħadd iżomm tiskir sew. Jibża lil Toni Ġenna Ros. Ma jridx li joqtlu fit-torok. Meta mhijiex taħt għajnejja nibża. Ara li kieku kienet miegħi ma nibżax. Jekk jersqu lejha mid-tork, il-mija li huma nħarxlhom rashom. Mela noqgħod fil-ġnien quddiem id-dar u jekk jersqu hawn noqgħod għaddi żmien aqtalhom rashom. Sarraħ rasek Ton, għaliex Ġenna Ros dejjem kamrita msakra torqod. Mela se nħallikom, sinjuri, ħalli nkun naf waslu xi aħbarijiet oħra. Mur Tom, alla mija. Saħħa likom. Saħħa Ġenna Ros. Saħħa Ton. U jekk nistgħu nisabu xi qabda ħrok bil-ras, ngħidu li xogħolok. Naħseb li jaqbel imur ukoll. Fejn sejjer Salvini? Fejn tridu jmur? Mhux għarraqda issa. Qabel norqod.
Ser sal-olja tal-gargur. Emma ħna, zlata tiħor dan. Nidħol inkompli, Sinjur. Mur ġanna ras, għana dal-għat nitflu kol. Għandek ġibda twila sal-gargur, dan id-drab kollu. Iż-żimel tiegħi ħafif. Inkun hemm qasir żmien. Jekk jiġi xi ħaġa, ejja rafni. Emma ħna, nejn għal kol biex jaħtal il-jus. Ħaġa żgħira li ma jiġri xejn. Forsi kwit jidruqloq fuq ir-reħta Malta. Mela fejn sejjer? X'nitlef m'għandix. Illum kulħadd tissaħħar rasu. Beħsibijiet taħbit mit-torok. Meta nkun naf li ma ġara xejn, nseraħ rasi. Mur Salvino, int għandek qalb iżejjed u taf x'għandek tagħmel. Ma sanħallikom. Il-lejl tajjeb. Saħħa Marjanna. Saħħa Salvino, id-dum żbarra. Tux sir. Jaqbel li naraw x'namlu. Naħseb jaqbel kieku nieħdu l-parita Toni u nstakru kollum kien. M'hemmx għalfejn tajt. Għaliex ġanna rostu ħsib ta' kollox xi. Melli ftlu ġewwa. Issa nuħsib innaqas id-dawlin.
Sejjes xejn. Meta rajdak il-kelb fi ġnien, werwilni. Imma baqa jinftakarni. Ma kellekx għalfejn tibżaw. Jekk jaqdunaw bħalissa, għattawna bġejjed. Taħseb xej għax hawn ġew jidna tajjeb. Basta li ma nagħmlux sejjes. Meta nisirquha, għandna xejn bot fejn immorru. Għandna biċċa sew. Għax irridu noħdu għan-naħa l-oħra tal-gżira. Emma li sejħulu għal-ħasan u jkun hemm xamda kistennina u mbagħad innislu minn hemm. Ma kienx jaqbel li morru bl-istruna li ġejna biha. Le, dik qiegħda n-naħa l-oħra tal-gżira. Għaliex qiegħda hemm? Biex insommu l-assisa lejn dik in-naħa. Meta naħarbu min-naħa l-oħra, ħadd ma jobsorbina. Mhux aħjar naraw se nagħmlu u neħelsuha. Nistennew ftit ieħor. Jien drajta issa u għad ma nfirdux. Fejn tinsab il-kama tax-xabba? Fuq rasna sew. Ħdejt omma. Min jafa di xem kamrika? Naħseb, fl-aħħar mill-aħħar, jien m'għandix aktar minn 10 xhur nisma' magħhom. Kienu jħobbukux. Iħobbuni? Għaw xi nisrani jħobbni lin-nattorok. Kienu jmorru tajjeb miegħi. Dak li nista' ngħid. Aħna ma mmorrux tajjeb magħhom, naqdu għam il-sira. Imma reliġjon tagħhom tridhom li jmorru tajjeb ma' kulħadd. Dom. 7 snin. Rajthom omur. Kont ngħixha u ġew. Nobodhom qalbi kollha. Dejjem nara kif se naħarbilhom. Kif se nitħallas minnhom. Nisħethom. U issa wasal il-waqt. Wasal il-waqt li nbikkihom. Marjanna li jom iġawra u jissa nisraqilhom. Murara kemm se jixru u jikbu. Hekk irridhom jien ma ngħidilhom li biddhom m'għadux mafhum fil-ħarem tas-sultan ta' Barbarija. Tajjaġ, għax jisimgħuk. Issa ifmu nisew. Issa mmorru u tinsewx bla ħoss. Ma nidħlu f'kamrita, intom ibqgħu dejjem warajja. Jien mill-ewwel li soddi l-ħarqa u inta li qorbtila l-ġdejja waqt li Ahmed jorbtila direjja. Miftemmin mela? Kollox sew. Ma u mettu maħna, immorru. Ġara! Iku tax għatandi fuq il-senjur. Iva tkellem, ejdli ġara, ħalli nejnet u. Min kienet jajat l-ajut? Ġanna Rus! Ej niftit, ħalli nerfawa. Xieġralet mela? Il-torok, daħlu għaw. U għed minnom tal-daqqa fuq razi. Medni mal-art. It-torok! Daħlu għam, issa fejn għedin? Ħarbu, għadu l-Marjanna. Għadu li Marjanna, xwaħda di, għala taħdina,
Se nagħmlu. Għax ma tkellimt mill-ewwel mela. Ibqa' waw, ħalli mundoq il-qabila tal-għajnuna malaj. Sinjura, tabar, għadda t-għu xluxin. Issa tara kif jaqbluhom. Min se jsabbarni? Jasra x'kellu jgħaddi minn għalija. Ma narajiex aktar lil-binti. Għafu t-għu għampina, issa jinħaraw il-nus u jaqsuhom żgur. Dak qalbhom ħażina. Jodluha lil Marjanna żgur. Aħjar nixelu aktar dawl, għax ma jdumux ma jaslu n-nies. Qatt ma kont nafsa li se tiċċinnu waħda kbira. Kun qalbina, għażiża tiegħi. Tibżax, nilquhom. Smaja l-qampina u ġina liġi. Xieġralkom, senjuri? Il-torok, ġew il-torok. Sejqulna Marjanna! Ġkuna t-lej. Kien hemm ġanna ros u ratu ħarġin bija. Sena, tilirfux aktar żmien. Bisef roħra, ma jħuqom. Il-ġenna rosta għadda, għaw meddu għamalaj. Fitta, tħallawni għaxja. Safun, għadna sinjuri, jħna ma. Ġrat waħda kbira. Waqfu t-torok. U sera sinjorina Marjanna. Marjanna! X'intra la Marjanna? Id-darab servi, daħlu ħadu għamaqqa. Seru wa! Mela mela lu għassat lura? Issa u nħaffu! Immorru l-ħuwa! Għalibda ja sinjur. Nasib ta' kolla xie. Tiġu xtuwi qabel ma stibuha, jinsa li bat in-nies, jafu l-ħakem. Għalla d-daqqa mela t-wieħed minnu. Għajdi minnu ħalli ħagġa l-għodu, għara t-niftakar. Dunni li għaswet minnu. Dunni li kien. ħagġi, xiex li kien kumħafu, sinjor. Ħagġi, wasal tawn. Kien qisu iben għalina. Jaħassa dal-kollu żmien mitluf! Nitkellmu wara! Immorru l-ħuwa! Jien l-ewwel wieħed ġimjak, jekk ma niġix lura, bras ta' tort, guli tajdu li minix toriflatat.
prinċipessa. Ma tafx għalfejn iriduna? Emnuni, tassew li ma naf. Imma bħala bint is-sultan kbir tagħna ma tkun taf kollox int Fatima. Xiġifieri nkun naf kollox. U ħallina minnek. Inti l-prinċipessa l-aktar li għandu għal-qalbu u kull ma trid tkun taf, jgħidulek. U xek sewwa sew? Il-mosta huwejjek lis-sultan lanqas li ma jgħidhom? Imma din ħaġa rari ħafna biex fuq din tal-lum ma jgħidlek xejn. Emnuni meta ngħidilkom li lanqas kelma waħda ma qalli. Iva, kollox sew, u ma qallek xejn. Imma x'nija minn għal-ħaddieħor ma wassitlek? Inkom qegħdin tasbu li naf xi ħaġa ma rridx ngħidlek. Qegħdin tasbu għadi il-kol mela għax tassew li ma naf xejn. Għax lilek xi ħaġa dejjem tasallek, jekk ma jgħidlek xi sultan, taraflek xi ħaġa kbir viżit. U jekk ma jkunx hu, jgħidlek ħaddieħor. Dak kemm tkunu tafu intom, ma nkunx naf jien. Fl-aħħar mill-aħħar, intom in-nisa tas-sultan. Imma aħna dejjem molqin fil-ħarem. Inti ddur barra l-għamulin u tismizziet. Iżda minuni li fid-darba ma smajt xejn. Qalulek biss li jridu l-alkolaw, ma qalulek xejn iżjed. Xejn iżjed. Das kemm tafu intom nafin. U xejn iżjed. Mela intom hawn qegħdin. Il-kbir viżir. Jabżgur, nistaqsilu. Ġiet daqna ta' mid-dwar ful-kol, Isa. Kontu għodkom libduni. Għajdin najn kbir viżir, għax il-prinċipessa qalet li ma taf xejn. Iva prinċipessa, mur obsor għalik. Li tajt li ma naf xejn, jien li naf il-Koran kollu mill-bidu sal-aħħar u għandi ħila naqra rasi l-isfel. Imbagħad mur tgħid li jien ma naf xejn. Ja ħasra fimt ħażin. Dukana qaltlek li jien ma naf xejn mhux in qed tara kif taf melajti dak. Warbu minn mira. Għax sa fl-aħħar se twaqqawni u taqsmu li l-iskutella ta' rasi. Jew iġibuni fl-għali. Bekk se nġibuk fil-għali. Ta' skur. Xi jgħid li kieku jiġi s-sultan u jsibkom imqabdin miegħi. U xi tridu jgħid? Jista' jgħid li għandu viżir li jisraq il-qlub. Għal-ġennen għal-waraj, il-nisa kollha tal-ħarem. Taħt prinċipessa, illi ma jmux ikun ġej jisimak. Lanqas ma konx taf kemm għajju. Is-sizjet jieħu għalik, jekk jisimak issejjaħlu għajju. Mhux hekk rid ngħid. Imma rid tinfisser kemm is-sultan u ta' bil-ħaq bin il-profeta Muhammad. U għalhekk jħobb is-serjetà. Iva jdilna mela. Ara, warbu minn jarħalluni. Ġiet tal-mhux tal-profeta. Dajdin għalfejn ritna l-kolam. Il-kol kemm aħna nkunu nafu għalfejn qegħdin hawn. Ja ħasra, warbu minn miegħi. U bad infemkom kollox. Isimgħu x'qalinna, inwarbu ħalli għajdinna u femna kollox. Melek. Mara, araw kif smattajtuni. Għamiltuni konni ħożos. Jien il-vizir tal-Bir Sultan. Għandu jkun, mhux se jżomm kelbtu, nerġgħu nduru miegħu. Stennew! Ġiet kemm hemm ħotob min hawn sal-Mekka. Isma', inta mejdu li sewwa sew xi didu tkunu tafu. Ġaltna li nġabruha. Għaxat, l-sultan irid naw. Issa nixtieq nkun nafu għalfejn qegħdin hawn. Jew innek mhux hawn kelkom tinġabru? Mela fejn? Jiena għattilkom biex l-ewwel tinġabru fis-sala tal-laqat. U mbagħad tiġu l-kolaw meta jibgħatalikom is-sultan. Imma jiena law fimt. Prinċipessa, ma niksrux l-amar tas-sultan. La darba jiena għattilkom biex tinġabru fis-sala tal-laqat. Imma ntkom tmorru. U aħna mhux se niċċaqalqu minn hawn qabel ma se jgħidilna x'inqala. Isimgħu. Għadu kif wasal xambek. Dan ġi l-immata. Fuqu hemm xi ħadd li se jinġibaw. U meta jibgħatalikom is-sultan, irridu jkun imdawwar bikom u fil-kobor kollu tiegħu. Imma dik ma tinniex min kien li nġab fuq ix-xamber. U dak lanqas ma nafu, is-sultan ma qal il-ħadd xejn tafux. Jekk mhix xi mara Maltija biex jiżżewwiġha. Ma jistax ikun, għaliex 14 biss jista' jiżżewweġ sultan. Tassew, dik kienet il-weda li kien għamellek bil-profeta. U bina, 14 għandu. Il-Koran
is-seta li jeħles milli xieħ mara li għandu. U bekk, u jkun jista' jiżżewweġ waħda oħra. Immint kemm għandek il-tinek ħażin għajt. Xanifa? Ara għaliex, hija tajtek biex tweġġalili, għax intaf li l-xieħ mara li għandu s-sultan. Lanqas bissaddi li minn moħħi tafx. Aqla ja bin il-ħallif, jolla l-profeta jfarstek u jimlilek rasek kollha panot. Qegħdin naħlu ħafna żmien fix-xejn. Jekk jasal is-sultan u jsibkom imqabdin miegħi, ikollna xi ngħidu, il-koll kemm aħna. Il-kbir viżir qed jgħid sew. Jaqbel issa nisimgħu warbu l-kol minn hawn. Allura fejn sejrin? U mhux li ġartilkom. Is-sala tal-lat. Imxu mmorru mela. Għandi mit-sena ta' kemm inkun naf minn ġie minn Malta. Ma naħsibx li mhux xi ħadd kbir, l-sultan laqgħana l-kont din is-sala. Forsi l-ħakem ta' Malta. Nisa, kemm intom kurjużi. Aħjar 50 ġemel u 50 ħmar minn waħda minnkom. Infittxu mmorru. Daw in-nisa. Idħol Marjanna. M'għandekx għalfejn tibża. Ħaġġi, ikollok ħna minni. Ftakar li int nisrani bħalna. Jien nisrani, belajt u boloħ dawk li għamnuni. Issa ma darx li jitħaqt bikom, ma dattukom li ċħat id-dinka ma' umettu. Qatt ma ħarnik, meta kont issir fid-dar tagħna. Dejjem ħabbejnik. Għaliex mela issa, din moħrija kollha miegħi. Sitti Marjanna, x'inti tajt? Qed tajt ħaqartek meta jmissek tirringrazzjani? Nirringrazzjak. Nirringrazzjak ta' xiex. Tal-li tratni u ġibni hawn. Tal-li traħħatni minn ommi u missieri. U fritni mill-Aziza Rus tiegħi. U d-duruk tajtni mill-Aziza Malta tiegħi. Għandek il-wiċċ li stanni nirringrazzjak ukoll. Sitti Marjanna, kun naf li ftit tal-ħin ieħor se tidher qudiem bir-sultan. U jekk jażdek bħala rustu, tkun laqwa mara ta' barbarija. Qatt u qatt. Jien għandi għarus. Kellek frittajt. Dak is-sejsa f'Malta, m'għadhomx ma tinsih. Ma ninsih qatt li Salvinu tiegħi u lanqas ma jinsini. Jinsih. U tinsih intu ukoll meta ssir mart is-sultan ta' barbarija. Tirbaħni l-mewt, imma qatt ma jkun li jirbaħni s-sultan. Għandna sa naraw. Ħajdik fit-taħin ieħor. M'hemmx Sara. Lesta li muta li ħafat Salvinu. Hawnhekk tkun kuntenta u ma jkun joħosok xejn. Kuntenta qatt ma nista' nkun. Għaliex imma? Għax mifruda mill-eżis tiegħi. Dawk is-sejf tixtieq tinsihom. Ishom qatt ma kienu għalik. Qatt u qatt mistensa l-eżis tiegħi. Issejbek is-sultan u jibħed il-profeta għax m'għaddux ma tkun hawn tagħna. Ma jkun qatt. Ja ħasra ħaġġi, ħenna li jekk ma tixtri Alla jħallsek.
ħaġġi. Jalla l-briet kollha li kellu l-profeta fil-marqat tiegħu jaqbdu ma darek u jbiċruk. Għajx għattajt jek, bir-fisir. Xalom għalik. Jalla l-kuskus bil-felfel, jikwilek imsanek. Immadnu ma nistax nifhem. Għaliex qed tissetni. Għax imħabba fikatni kif laj daqqa tal-koppa fuq dari. Min għandi s-sultan. Ġieħu glorja lis-sultan. U dan tal-li benġi li dari? Le, ja sidi, qed iweġġu għax jekk jixraqlu. Mela ħalli munnejtu minnu fih. Għax bil-rabja li kellu, ħallejtu jissin mis-ximitana. Għax qal li sal-lejla fih sibu jaqtaħ. Sinras. Ma konċi maħtek bil-sultan. Mirem, ja ġarra zejt imranġat. Li kiku qlib li saħda klib kienu jgermu għadmek kollu. Jekk bir-sultan, il-qaddejt jekk ħaġġi jisa friġdej. ħaġġi, dubbina fuq widna ta' ġemel. Se tħallas bħajtek tal-li tħaqt bija? Jien nitħaq bik jekk bir-sultan. Ma mattu xeta li ħaġa bħal din jien ma nagħmilha qatt. Mela fejn għatfajla li kellek iġġib li minn Malta? Dini. Eda, u ma tajdlix. Akreb ġirbilint, demm il-ħallu. Taħasra, konġejni. Ma stasejtekx. Issa morru, u tuġux qabel insejjaħ. Int fajla Maltija, ibqa. Ersaqla Maltija. Bir sultan, ikollok minna minni. Mandek xalfej titlobni ħnina, għax ħad grazzja miegħek mal-ewwel. Nitolbu b'kollok nina u tismani. Les biex nisimak. Għajt li ma larx tixtieq. Serquni minn daromni u missieri. Jekk trid, għandek is-seta li terġa' tibatni lura għandhom. Li kieku nista' nagħmel dan, nagħmlu bil-qalb kollha. Imma kif nista' nibgħatek lura lejn artek jekk kien miktub li tkun tiegħi. Ma nista' nkun qatt tiegħek għaliex jien ġammel dal-ħadd ieħor. Il-Maħdi tagħna oħollok fil-werga. Ir-reliġjon tiegħi ma tarafx il-Maħdi. Imma minn hawn ftit ieħor. Inti tkun mawmet tagħna u tibda tara fil-Maħdi int ukoll. Ma jistax ikun. Jien nisranija. Inħalluh dan il-kliem għalissa. Għandek għalfejn tkun ferħana u imkabra. Jaqgħu titgħaddi żmien bija. Minix ser għaddi żmien bik. Hawn eluf ta' nisa li jixtiequ jkunu sultana ta' barbarija. Ma jien le. U għaliex le? Għax diġà jgħidlek li għandi l-ħadd ieħor. Imma jiena żiltek biex tkun marti. Għalkemm bint il-għadu tiegħi. Nirringrazzjak qalbi kollha għal ġil tatini. Ma nirringrazzjak aktar tibatni jista' li Malta. Dan li qed nistenna ma jistax isir xbejba ħelwa Maltija. Mela oqsolni. U fl-aħħar nies, nibqgħu fl-aħħar mina tiegħek. Daqshekk tobodni. Ma nobodokx. Reliġjon tagħti li ma nobodun il-ħadd. Lanqas li l-edewa tagħkom. Le, lanqas li l-edewa tagħna. Iġifieri r-reliġjon tiegħek tgħidlek li għandek tħobb lill-għadu tiegħek biex tassew. Iva, hekk mal-min aħna. Tajjeb ħafna. Mela jiena Musulman u għadu. U biex tobdi r-reliġjon tiegħek għandek tħobbni. Lilek u lill-bnedmin kollha. Imma mhux li nkun martek. Għalissa, għad għandek qalbek muġuwa. Imma l-qoddim għad biddel femtek. Ma jistax ikun. Lili ħadd ma jiksir li kelti. Ma nixtieqx nonsob. Ma l-ewwel ruħi. Ma naġlux, ma naġlux. Il-qoddim naraw.
tkun l-arusa tas-Sudan. Aħjar li mmut biex qatt ma nagħta dan. M'għandekx nifetteż Ma inti tafkarrini. imħabbek li turi tagħmel wisferħan. Sultan, Sultan, ma tant li bisserħan. Ma ġejtx mitlub li tkun aktar ma narak rasek jibsa, aktar qed insir inħobbok. Ibat minn ura lej Malta. U nibqa' nitlob għalik, għal-għomri kollu. Qed iżommi biss, għax għadek ma tafx u ma rajtx. X'statna kbira qed nofrilek. Iżda ma tumx ma tara bajnejk stess. Il-qaddejt jakaw, għaddi għadema tal-Islam. Ħaġġi, kull ix-xebba Maltija tistenna ftit barra minn din is-sala. Mux bidek xaqaw bir-sultan. Kien daħalx intu għal dak il-ħarbi li għandek. Nibqgħu nistennew hemm jekk bir sultan. Iva, anzi sadattant. Għajt li l-qaddejja jbidlu l-aħwejjiġa. Bissa kemm nerġa' nibatalja jien, tkun libsa bl-ilbis bħal tagħna. Tkun obduk tirsift kif qed tordna. Sultan, ħalli nisma' ħaġġi. Jibża minnu jaħasra. M'għandekx għalfejn tibża minnu. Jekk ħares imqar lejk, laħmu jikluħ il-kukkudrilli. Issa morru. Tkun obduk jerebbi fuq id-dribes. Fej sejjer inti ħanex imsemmen. Kont semmur maħħom biex jekk ħaġi ħares lejn il-ronfla Maltija, niġi ngħidlek minnu fir. Qatt ma qabdek ibqgħu. Kolla sew, nagħmel kif tajt li inti. Bażużlu tal-profeta. Viżi, ersaqla. Aw jien, nisimak. Għandek tkun taf li l-Maltija oġbitni ħafna. Naqbil miegħek. Taf li anka lili oġbitni wkoll. Iskot ja bużuf tax-xara, dik li l-biss għandha toġo, u għad attent kif titkellem jekk ma tridx inġibek zebra bid-daqqit tal-krotta. Naqbil miegħek bis-sultan. Tajjeb u ħażin, dejjem tajtni pariri. Issa nixtieq inkun naf x'għandu nagħmel biex neqlibha. Biex tejba? Ħalli ngħidlek bir-sultan. Issa nsejħu lil Maltija hawnhekk. Jiena nixtieħed fl-art warajja, bla ma nħallija tarani. Mbagħad kif inkun hemm warajja, inti butta fuqi u tara kif taqliba bħalli kieku xejn. Bravo, bravo, bravo l-vizir tiegħi. Se nsejjaħ issa stess il-ġanni tzari, u ngħidilhom jitfru ħajban mill-talmiet biex tinbih ħallaħa minn mella. Ma jħass, mhux qed titlab intik parir kif taqliba. Ifhem sew. Fimtek, bir-sultan. Tkun taf kif taqliba. Mhux lil Maltija, imma kif taqliba intu x'tassew. Ma rajnu rik għalkemm jien daqsxejn oħxon. Ara, ħares ftit sew għalija, u mbagħad tagħmel kif se nagħmel jien. Issa kif qiegħdek, għandi qalbna f'ġek bħal wildiera. X'taħseb li ġara tal-baba bħalek sa tiddaħabija? Affilli għam s-sihnin. Għax meta urejt li mux lila tittaqli. Lila li t-taqlem, min għalek li mux lila? Mela, qed titkellem tqil bir-sultan. Ma nistax nifmek. Għadinni bir-sultan. Jimbeċ li daqs pasta. Irrid teqleb lil Maltija ma' mettana, issa qed tifhem. Issa qed nifhem? Isma' dik kieku ħaġa żgħira bir-sultan tafx. Allura x'nagħmel? Iż-żewwiġa. Malli tiż-żewwiġa tkun tiegħek u trid jew ma tridx. Ikollha simma u mettana. Sa hawn kieku, sewwa qed tajt. Imma tinsix li kont tajt kelma lil profeta li ma jkollix aktar minn 14 mara? U ngħid li il-profeta sejħu għalih jekk minn 14 isiru 15 mara. Eskot u titkellem x'jekk jam isfu.
Is-sultan ta' Barbarija ma jiksirx il-kelma tiegħu mal-profeta. Kif ta' jkellmu oħra bħal dibli, naqtalek rasek barra. ħalli ngħidlek bir-sultan. ħalli ngħidlek. Tista' tiżżewweġ il-Maltija u jkollok bis-14 il-mara. Kif jista' jkun? Il-Koran itik is-seta li tkeċċi kull mara li tixba minnu. Keċċi lil xi mara li għandek u żewweġ il-Maltija. Imma mhux għalkemm li nħalli bniedma li darba kienet il-mara tas-sultan tiġġara l-ewwel hemm. U biex ma jiġix hekk, sibilha xi ħadd li jkun jista' jżewweġ ta' sinjura. Bravu l-biżir tiegħi. Dan tassew paril tajjeb. Ta' dan se nagħmlek kavallier, ta' nofs qamar ta' deb. Nirringrazzjak għal-kbira li għandek bir-sultan. Issa nixtieq illaqqa man nisa l-oħra tal-palazz. U namxi lajnejha bil-lussu. Bekk, issir tħobbni aktar. U ma tafx kif iddu. Sibta ta' bir-sultan li jien. Issa mur sib lil Fatima. Għajdila ġib in-nisa tal-ħarem il-kollaw. Tkun obdud. Fatima, ejja ħdejja. L-oħrajn joqogħdu kollha pas-soltu. Missi, dawk li hawn il-Maltija, maġbin kemm sabiħa. Imma mhux jisbaħ minnek prinċipessa. Tista' jekk jogħġbok iżżomm ħalqek magħluq issa, l-aktar meta nkun se nitkellem jien. Affilli ħamażul fost il-fidili. Isimgħuni sewwa. Ftit ieħor u taraw il-kewba li ġebu li minn Malta. Kulħadd ċaqal li jara. Tfixkilni xanifa. Din ma trabbiċ fit-tawl u fil-erf tal-Koran. U għalhekk issiba bitqila biex titħallat magħna. Klimek huwa tal-għasel. U klimek tal-boloħ. Issa se nsejħilhaw ġew. U kif tkun hawn, irridu nurwa kemm nafu naħdu ħajja ferrija aħna t-toroq. Għalhekk ma l-inċabċab, irrid nara dik iż-żifna li kienet inżifnet fit-tmiem ir-Ramadan. Tkun għabdut bir-sultan, il-maħbubin kollha tiegħek. Viżir, sejjaħ lil-ħaġġi u lil-Maltija. Tkun għabdut. Il-kbir sultan! Bażużlu u fessut ta' Muhammed. Rebbik u min jiġilet miegħu jew ma jiġilitx. Jamma li ħaġġi u l-Maltija jidru qdiemu. Aħna u jabbi sultan. Fatima, ressaq li xemx Maltija law. Ejja miegħi. Tibżax. Xejn ma jiġrilek? Ħaresti Maltija. Dawn huma kollha nisa tiegħi. Kollha sbieħ kif tista' tara. Iżda jekk tajt il-kelma, issir is-sultana tagħhom minnu fih. Lisa, tkunx bela? Viżir, ġatlek, iskot kwitu tindaħalx int. Għajt il-kelma Marjanna, għax jaqbillek. X'kelma tiduni ngħid? Li trid tkun Marti, li tiġħad id-din nisrani. Ma nixtieqx nissillek kentek, ma nistaqax ngħidlek iva. Ja ħasra, għajdlu iva, ma titlef xejn. Viżir, jekk se tibqa' taqbes fil-nofs se nibgħatek taqdeb fuq ix-xwieri. Tibża xejn.
Se nfakkar li mistier li ma jistax jerġa' jiżżewweġ. Tidher li għandek qalbek ħanija. U issa, x'setaj li bint il-Malti? Trid tkun l-arusa tiegħi? Stenna ftit mistier. Tajt li bħal, imma ma rridekx taqaċċaj. Xobtek ma tistax isser. X'inti tajt ta' sisa tiegħi Fatima? X'jista' jikser ir-rieda tas-Sultan ta' Barbarija? Il-weda, li kont għamilt il-profeta Mawmettu. Li ma żommx aktar minn 14 mara. U sibna l-kollox Aziza Prinċipessa. Wasal il-waqt issa biex ngħid dak li għandi f'moħħi. Anifa, int kont l-ewwel mara li żewwiġ. Għalhekk, jaħtix li titlaq int l-ewwel. Imma jien, x'jasidi? Tistax kemm ħabbejtek? Naf, kollox naf. Tiftakar kemm kont indur bikun meta kont tkun ma tiflax? Ħadd ma jikser kelmet is-Sultan. Anifa! Imma lanqas mu sew li nintelaq nixxejjed bħal qasba marriħ. Nista' neħles minnek billi naħsadlek rasek. U nista' neħles minnek billi nżewġek lil ħadd ieħor. Issa x'jaħtien? U min irid li? Alex, ħabber rasek xejn. Issa nibdew naħdu biex insibu lek xi wieħed. Ma naħsbu xejn, għax ġaħsib tal-kollox jien. Is-Sultan tagħna jaħseb għal kollox. Anifa, lilek se nżewġek l-Elbiżi! X'inhu? Lili! Iva lilek! Imma ja ħasra, jien għandi 15 mar oħra. Kollha juri daqs il-qtati. Biżi, din il-kelma tas-Sultan. Se tfikkini b'xieħa. Illi mawx milli gargeta, sa barbarija kollu. Biżi, jaqgħu xbajt brasek u għonok. Kollu sew. Nagħmel kif tajt li jintux bil-Sultan. Tajjeb Dawlu bija tal-Orient. U issa rrid lil-Maltija tara kemm nafu nażu ħajja ferrija aħna t-torok. Għalhekk, issa rrid tara dik iż-żifna li kienet il-żifnet meta konna żjara għand il-Kalif ta' Bagdad. Kun għabdut bir-Sultan. Is-Sultan irid iżifna.
U issa, x'se tgħid li bint il-Malti? Trid tkun l-arusa tiegħi? Ma jkun is-sultan ħadd għadu ma kisirlu keltu. Tanqas jien li jinviżit? Tarani, krah. Le, imma jien ħobbet Malti. Ma nista' nkun qatt tiegħek. Lil dak il-Malti tista' tinsih, għax minn tista' tara iżjed quddiem għajnejk. Imma nibqa' tiegħu fallew. U taħseb li int waħdek għandek il-ħila tikser ir-rieda tas-sultan ta' Barbarija? Mhux biex tikser ir-rieda tiegħek. Ma nixxi Maltija, Maltranija. Dan issa m'għandux jaqsam. Ma rridx nisbak li miżjed. Sa ġimgħa oħra irid li jsir it-tieġ. Viżi, ibdaħseb għal kollox int. Għalli kollox fidejk, il-sultan. Ikollok mla minni. U fatti lura lejn Malta l-missier. Dan li qed tistenna ma jista' jsir qatt u qatt, fimtni? Issa inti tiegħi. Fatima. Għajdu maħbub bir-missieri. Lil-Maltija se nħallija fidejk. Hu ħsieb li bi kliemek iddawwara. Fatima, dan wara. Tindaħal x'inti jew aħxir prefett il-lejl. Issa morru. U int ħaġġi, ejja miegħi għall-glass. Trid titkellem miegħi Maltija. Miegħek nista' nitkellem. Għax int bħali. U tidher li għandek qalbek ħanina. Jisibni Fatima. U jien prinċipessa għax bint is-sultan. Jien jisimni Marianna. Kemm jinħass isem sabiħ fil-widna. X'taħseb li se jsir minni l-qudiem? Min jaf? Imma missieri, is-sultan, mhux qalba ħażina u wibsa. Għalkemm meta jwebbis rasu, jaf ikun aħraġ ħafna. U miegħi. Jidher li se jwebbisa rasu. Ma tistax tgħid. Imma ħallini nistaqsik. Għaliex ma trix tkun mart is-sultan? Lanqas naf kif naqbad infehmek. Jien nisranija. U ma nasal qatt biex nitfat il-dini. Barra minn hekk. Jien inħobb ġuvni Malti. Qalbila marbuta miegħu għal żmien twil. Klim tqila lija biex nifhmu dan. Aħna, in-nisa torok, ma nistgħu nagħtu kelmtna lil ħadd. Mela hawnhekk kif tiżżewġu? Mhux aħna nażlu, imma mistrina għomna jażlu għalina. Nixtieqek tajdi fuq Malta u fuq l-arrus tiegħek. Ngħidlek. Għall-inqas. Niftaħ qalbi miegħek. Temminni meta ngħidlek li qed inħoss għalik. Nemnes. Ma ma nistennix li seżżomm miegħi. U min qallek li le? Jien ma nafx tgħallem dinek, imma nixtieq li kont nafu. Sakemm nibqa' niltaqa' miegħek. Nibqa' ngħidlek fir-reġjun tagħna.
Tara kemm sabiħa. Inħoss li intom aħjar minna. Tħobbu lil min tażel qalbkom. U xek, Lażgur. aħna mhux hekk. Kollha niżżewġu lil min jażlulna. L-ommu l-missier. Jiftulna jnejna f'Malta. U jekk jaraw li se nagħmlu għażla ħażina, jagħmlu minn kollox biex iħassrulna. Ma meta jaraw li kollox ikun ġej minn Alla, iberkulna u jgħinuna. Hekk sew. U raġel, kemm jista' jiżżewweġ nisa? Waħda. Hekk trid ir-reliġjon tagħna. Reliġjon sabiħa u qaddisa. Ġieli smajt min isemmili fuq hekk. Imissa ninsab fi żgur. Għax qed tgħidli jien. Ma kif jistajt ġara? Dak il-leħen tal-bidu tiegħi. X'inti tajt? Iva. Oh, qed nara fleħnu qed nara flaħna. Kemm din ta' moħħok dan? Qed nisma' l-minjanin ukoll. Imma tinsema l-bot wisq. U kollu kemm hu. Għandna dik l-għana biex ikunna fiġi fit-tixni. Trid tajt li l-arrost tiegħek jinsabaw? Iva. Jekk jinqabataw, m'hemm żgur hemm għalih. Kif se nagħmel biex naraw kollu? Biex nurih li nam, biex ngħidu x'periklu nsabu fih it-tnejn. Min jaf kif ikun inżel niltaqa' miegħu jien? Imma tinsema l-bot wisq. U bħalissa, min jaf fejn wasal? Ħalli ngħidlek. Dik l-għana kollha nagħmlu t-tnejn. Issa kien ċerta Jan ikun jistgħu jisbu. Dak isir jaf lejn hawn. Kieku sibta tajjeb fejn. Issa jekk jerġa' jagħmel, irsa lejn it-tieqa u wieġbu. Irsa lejn it-tieqa. U jekk jibda jkansa, kompli. Kemm qed nibsa. Ma jistax li jkun jew bija. Tibda xi. Kuraġġ. Għaddu ma jistax nemmen iġi fit-tixni. Kun ħaddin. Imma kif mawna ftejt fih. Tibda xi. Hawn il-bot wisq. Ma tinstemax. Reġa' bida jgħaddi. Kumru. Kif jafkanna? Kompli. Inti qalbek ma tibsa. Iva. Għalija taħlewa bħal-manna u qarbis qalbix minnajn postima għatmu senħalli l-ħat jirdof minn dani lanqas jek demmi titfit inxerret għalitlu nifqa jumnar squadrani l-ebdari fisa ħalna mal-beret. Sema, kienet iħares il-fuq. Kif se nagħmel biex inkellmu? Tibża xejn, ibqawni. Se ngħaddu minn dak il-passat sigrit li għad trid. Insejjaħlu, u ntellawha. Ibnek nitqabdu teħelni għand ukoll. Għalik lesta li nagħmel kollox. Issa naħdmuha bil-għaqal u bil-kwit kollu. Madonna. Inti dejjem urejtina kbira. Ejna. U żommi dejk fuqna. Għax fik biss nistgħu nsibu t-tama. Li nerġgħu ningħaqdu flimkien. U li mmorru lura lejn l-Aziza Malta tagħna. U għand ommu missieri.
li ma tajtux, li ma jinqalax xi ħadd. Issa, m'hemmx biża, jiġi min jiġi, għattaw bċejjeġ. Kemm għalletna Marjanna, kif sibtu ħekam? Ma qabel xejn, ħajdik finu mommu mistieri. Jien se noqgħod tassa, ħallina nagħmlu kun ġej. Li għandkom tajdu għajdu malaj, li ma jinqalax xi ħadd. Jien assa wkoll, tibbiżaw xejn. Ommu kummissire, ħadu għalja kbira, imma jinsabu tajbin. Imsiken kemm kellhom iġarbu minħabba fija. Imma jtixu bit-tama li jerġgħu jaraw. Kieku taf minn xi xkelli ngħaddi maħbub tiegħi. Ħajli, nixtieq nkun naf. Immissa mhux il-waqt ta' dan il-kliem. Saraqni ħaġġi u ġibni hawn. Issa s-sultan bil-forsi tiżewwiġni. Imma l-ewwel ikollu joqtol lili. Le Salvini, titkellimx hekk. Fatima tgħinna. Min jidin Fatima? Dik li qedazza. Taħbad bint is-sultan. X'inti tajt Marjanna? Na bint is-sultan se taħdem kontra missiera? Ħenna talija. U ġamlet ħafna miegħi. Ma naffiċċet l se tibqa' tgħinna. Araw se tagħmlu issa. Ajar taħseb biex tmorru. Mhux mingħajr Marjanna. U fejn tista' toħda lil Marjanna? Jabdukom żgur. Għandi xi brunara, moħbija wara l-iskolji. Dejn il-blajja, imma l-tin li b'sinta toroq, qed tistennew. Malli nitilqu, ħadd ma jħaq għal xbrunara. Qed tissogra u s-Salvini. Trid ikun xi miraqlu biex neħessuna unġew. Aħna nittamaw falla. Ħalli ngħidilkom min xtaqra. Marjanna tista' tiġi magħkom. Issa nagħtiha l-mantel tiegħi. U tgħaddi bil-passat sigrit li ġejtu minnu. Qisu li toqgħodu attenti ħafna jekk tismgħu xi ħoss. Jew xi ħadd ġej. Nirringrazzjak minn qalbi tal-qalb tajba u ħanina li għandek. Imma lilek x'għamlulek, meta ma jsibunix hawn lili. Ħalli ngħidilkom x'tagħmluli. Għadduli ħalli, wartuli jdejja u riġlejja. Malli jaslu, ngħidilhom li qabduni għall-arrieda. Rabtuni u telqu b'Marjanna. Qed tisma' l-kliem għandu jkun ġej xi ħadd. Isa u mala. Marjanna, għandna nbusna qabel jortuni. Inta li joħti, anti, iżjed minn oħti. Ma nitilfux minn aktar Marjanna. Isa u malaj, fitxu jortuni. Allah magħkom. Nerġa' nirringrazzjak minn qalbi tal-qalb tajba u ħanina li għandek. Illum sidna li kullum kien jinsab it-tajjeb, nixtiequlek kull risq u għena. Principessa! Imela mawħata. Lejla ta' mobbet mux wahda di. Xinqala mi ta' kil-ħilla? Soldati ta' sultan. Soldati! Soldati ta' sultan. Joħorġu ħasra. Soldati ta' sultan. Xinu dan lajjat? Kollu l-principessa minn. Nejminkom, imorri għafu l-sultan tal-isib. Jabdut, jak bil-viġi. Ajma, kieku tafu x'qata għandi fuqi u x'inqala mill-ewwel law. Ħajt xinqala. Kemm kellhom iġġew maħraġ. Daħlu hawn, armati sa' snienu. Armati sa' snienu matli. Intom, armati xalqux minna. Min kienu armati sa' snienu, principess? Dak li daħlu hawn ġew rabtuni. Biex ħadu lil Maltija magħhom. U issa fejn marru? Ma nafx. X'inqala minn dak il-ħillaw? Il-Maltija mhix hawn. Xejn jifieri mixaw fejn marret? Silvinija marbuta. Lil-Maltija? Lill-Principessa. X'inti tħawat issa fejn il-Maltija? Se ngħidlek kollox missi. Konna, u kont tgħodli dawarda.
Immissa fejn il-Maltija? Daħlu t-tnejn minn nies għall-arrida fuqna. Ikolli ngħid li huma għalalin ta' deżert. Umbagħad ċamlu. Dini raftuni. U saddew li ħalqi qabel ma stajtna jatla jut. U ħadu l-Maltija magħhom. U issa fejn marru? Ma nafx, biex li rabtuni. Mija għandhom jagħmluha. Naħsdilhom rashom jekk naqbadhom. Ħallihom fidejhom bis-sultan. Armiċhom. Taf min huma int? L-istess ma nafx. U mela xi trid qarmeġ? Ma kienux xi Maltin u x'prinċipessa. Le, Maltin ma kienux. Għax kellmu blaj. Smajtom jgħajnu, la ħajodu għan bejta. Mela mid-deżert se Mela warajhom. Stenna ftit. Int fejn kont biżi? Kont qiegħed ġewwa. Qed nieħu nifsar gilem. Mela kollu ħtija tiegħek kull ma ġara. Maħalli ngħid. Ma rridx nismak li miżjed. Jekk il-Maltija ma tkunx hawn sal-lejla, għadha fil-għodu rasek ittir minn fuq ħolqok. Imma maħbub ta' Ma rridx nismak li miżjed. Issa, irrid 50 soldat fuq il-ġmla u marru niġru warajhom. Jien ngħidlek li hawn xi sira Maltin daħlin fil-biċċa. Hekk taħseb ħaġġi. Ijek naħseb, issa ngħidlek x'nagħmlu. Tkellem u fittex eħles ħalli ma nitilfux ħafna żmien. Intom morru lejn id-deżert. Imma jenna naqra sa-xatt, u darx forsi nsib xi ħaġa. Tajjeb ħafna. Namlu hekk mela. In-nisa jenħarqu kollha ġol ħarem u aħna u s-soldati għal warajhom. Il
Nifirħukom minn qalbna, sinjuri. Nirringrazzjawkom minn qalbna. Issa rajna li ta' bil-ħaq talbkom wasal. Imma jien, donni għadni laqqas irrit lemmet. Ma tistax ma temmi, sinjura. Għax ħafna mill-ġurtana marru fuq l-ore tal-garbur u raw li xpunara dihla. Jek ma kienx xpruna oħra, kollox sew. Hi kienet, sinjura. Għax is-sur Salvino għal li jekk issib il-Marjana u jerġa' ġiba lura lejn Malta, ma li l-xpunara tasal fuq ir-riħ ta' Malta, jispara t-tettini ta' kanun. U tlettiri smajnijom aħna wkoll. Naf iva. Imma tafu intkom. Insarraħ rasi, meta naraw qudiemi. Għawija u siħan ġodar. Barra minn hekk, kettilkom xħal Manuel. X'qal? Għaxin kont għadni ma wasalx meta t-tilhom. Ta' fuq Manuel, it-tifel ta' Solli, dak sabi fuq ruħu, matlu il-xemx kien il-ver. U ġiba l-xara. Ma li għal iġbruna dira, tala iġri għal-għam biex jatina l-aħbar. Imma b'daqsek, mhuwiex fi żgur, mu wasal jew ma wasalx. Da kan dwajnejn ta' seqet, li maħlisur Salvino. Il-signorina Marjanna ħdejn xulxin, fuq il-pruva tal-iġbrunara. Ara, wasal Pawlu. Issa nkunu naf kollox, berreqqa minn għandu. Nselmilkom, sinjur. Islim għalik ukoll, Pawl. Iferħu l-kol, għax għandkom tassew għalix. Rajtom pa. Iva, rajtom. Waslu għawiru sħaħar, grazzi tal-la. Nizzik ħarb qalbna kollu. Imma ma kellimtom xux. Le, ma għanna xilix nkellimhom. Għalix. Għax ma l-dajsa, nizli tow fuq l-għad. Kem kien hemm nies, kollu daru magħhom. U l-għal-qassar, nersaq lew. Mela ma kellimtix il-Marjanna. Le, bajtek nistana biex nkellima. Kont indum biex nasalaw din il-xara. U iva, laqwa jistabu tajbina u Malta. Ispa jiġu għam, nilqu l-karmo, għax ikonna żmien. Nistħajjila li jissa sar xi festa fix-xatt. Festa? U tintara x'festa? Ix-xatt is-swar kienu kollha minn bin-nies. Il-port, kif iżaw id-dajes? Kavallieri, kemm tara fajnek? Nife, u kordu u doqqu. Rajt nistaħan sitra, jibku bil-fer. Għatlek jien biex imor il-qaw mix-xatt. Int marit, qed tara issa xi tlifna. Ibqa ċert, li kienu ħosni ħażin, kull ġejtu nara dak l-entużjażmu kollu. Aħjar għalija li bqajtaw. Jinqawhom ġodjarna. Sur Pombo! Wasal xi ħadd ieħor għandu l-fuq. Sinjora Marta! Waslu! Waslu dak! Tal-waqt ikunu magħna! Ejja noħodlok bidek ton. Qatt ma ftajt li nerġa' narawha. Għatlek jien, ja darba jien, niġu kolla għawin u sħaħ. Fejn il-maħbuba tiegħi? Ġanna Ross, tik finħin kollu għadel. Tibki. U dan għaliex? U ma tafsin, għasħadbet li sewattu. U ma tarax iżjed. Ta' sew Ġanna Ross. Mela għadek ma tafx baħbu għandek? Mela għadek ma tafx li biex jaqtlu li it-noqtol mija jien l-ewwel? Issa tħaġġibiex ton. Mux ma naġġibiex. Mela għadek ma tafx li ħadd ma jagħmel li xejn? Issa ħallina minn dan. Allura ton, fl-aħħar wasalx, murġex nitqawmu. Mela għadek tħobli Ġanna Ross. Ġanna Ross, iħin kollu f'siba fejn kienet. Fejn ħallejthom lil Marjanna u lil Salvino ton? Ħallejthom kif inħallu l-Berker Kara. Għaliex ma ġejx magħhom ton. U għax id-dajjat. Il-balli u pomegos, silifom il-kalas tijaw. U kull darba bdew waqfuhom in-nies biex ikellmuhom. Ta' x'nagħmlu l-aħwa? Imma rridu l-qawwa ħna wkoll tal-firraħal. Iva, immorru. Jiena se nibqa' ftitaw xi toħoss iftajin. U aħna ħanibqgħu nistennew hawn ukoll. Morru,
Marru ħbib tagħna. Ejdu l ninsabu fuq ix-xwik biex narawu. Immarru, tal-waqt ġew kunu magħkom. Allura, Ton, ejdinna x'ġara u ma ġarax kemm ilkom niqsin. Mhux aħjar intu ftit kafe qabel? Naħseb li għandek għal ftit kafe. Kieku ma ngħidlekx le, sinjura. Ġanna Ros, iġamna li tiġġiblu. Mela għandi ngħidilkom Sir Kumbo. Wara xi 5 ijiem dbaħħin wasalna fuq ix-xtur ta' Barbarija. Sibtu baħar qawwi? U kieku sibna Marili ma jagħmilni xejn. Hawn ħarxar. Il-kafe il-sasem. Oġbitek, Ton? Ma trix ftit ieħorux. La nislik ħajdi. U malli wasaltu x'ġara? Għalli ngħidilkom mela sinjuri, kollox. Tassew tal-aġeb. Qatt ma kont nobsol li ħatamlu waħda kbira hekk. Imma kif jista' jkun? Le ħrabtu bla ma rakom ħadd. Ikolli ngħid li kelkom tiġġieldu wkoll. U għaxi ma tantx inħabb niftaħar xamil. Ja, asra, Toni tijak, għad ma jiftaħar dak li għamel, ma nafx għax għalaw n-uzzatax. Imma jtissewwa Ton. Ma kellkomx ġlieda. U issa għadda kollox? Le, irridu tajdilna, ħalli nkunu nafu kollox. Mela li ngħidilkom sinjuri. Għax meta ħarrabna lil Marjanna jeħrix l-aħħar wieħed. U billi kienu il-qoddim naqra żed minni, ma nafux fi sibt ruħi. Mela jtinna s-saton. Nisma' min jiġri warajja. U ndawar wiċċi u nilmaħ sitt toroq ġejna lija. U int ma bżajċ minnhom. Gemili ngħidilkom, dawruni u kellhom nis-sultan magħhom. X'waħda din? U int kont waħdek? Waħdi kont. Imma kif ġew jiġru. Tbaxxejt malajr u s-sitt toroq, wieħed wara l-ieħor. Għadwar wiċċhom minn fuqi. Mela weġġajt naħseb. Maqmut għalik. Jien ħafif daqs vera qont. U bdejt nagħtihom briġli fuq rashom. U bis-sultan x'għad? Dak silet ix-ximi tarra u jinslet ix-xabla dejna dwel l-aħrax għal-mewt. Ħassajt li ftitajjien u kien se jnifidni kemm il-darba. X'waħda din biża? Imbagħad fl-aħħar għaljenajtu. U bqat
Xkont se ngħid, batti x-xabla, u bqajdi għal x-xabla f'sidru. Mela għandna naħsbu li qtiltu s-sultan. Ekk għandi naħseb jien ukoll, għax ma bqajtx hemm biex narek u xmejja ġew le. It-tartana wasal, qed taru x'ġenna ruħi. Kemm kejt titlazza li klastraton. Viva Tur Salvino! Viva Tur Salvino! Dan furuma! Iva, waslu l-assiet, ejjew nilqawhom. Jumkom hawn, qawwija u sieħa. Min jaf kemm titlu fija? Kemm kejt komni? Kemm ħassejt għat-telfa tagħkom? Ħalli nara ftit sewwa. Jaħasra kif inxtrok. Issa ninsew kollox tal-imoni. Issa laqwa li qegħdin hawn. Kif int missier? Li għamilt tal-Marjana tagħna ma ninsew qatt. Ma għamilt xejn. Kien dmir il-naqbis għal dik li għad trid tkun marti. Ġanna Ron, minn tiġ ġeja tan-naqli. Ġanna Ron, għandha qalba maqsum. U ma tiflax titkellem. Mew dal-marċino! X'inhu ma jgħidu jsemmu l-ħaġġi? Għajja ma s-seklamaw ġew, għax ma jridux nisku biex joklu. Mela ħaġġi hawnhekk? Wieħed mill-baħrin tagħna qabel tela li maħtor insijassi. Niżel l-arbax bax u ħadd wara kien ħaġġi. Mela kien għadu ma għadax qalbu ja furban. Tella jneħsu nixbur nara tagħna. U f'damna nġibuħaw magħna Malta. Jien firti tal-biċċa li jagħmel. Issa kollox għadda. Aħjar tmur iddaħħalhom qabel ma jaqtluh. Viva Tur Salvino! Viva Tur Salvino! Viva la Rajje! Viva la Rajje! Ħbib tagħna, fid-dwejja sibnikom. U għalhekk jeħtieġ li fil-ferħ tkunu magħna wkoll. Għalhekk issa ifirħu magħna. Qed jgħid flow sul-kumbo, ma ber xejn. Hemm dejn xi tħalla. X'dejnu? Id-dejn li għandhom dal-kelb ma metta. Sinjuri, ikolkom minna minni. Isimgħu. Tisimgħu xejn, oħorġu barra u dadduh ma tiġra. Oħdu, m'hemmx mejn għalih. Sinjura Marta, tiftakar kemm kont tħobbuni? Jien ukoll niftakar, immissa, ara kif ħallastom is-sinjuri. Mewt biss tisħoq tas-seq li jagħmel. Intom il-Sara, tafu taħ. Iskot ja furban qabel ma nifdek. Jiskot kulħadd, għax nixtieq nitkellem jiena. Tkellem Sur Salvino. Ħaġġija meħtija kbira. U minnu se jsir ħaq. Sewwa, nagħmlu ħaq minnu. Mhux hekk. Manna l-ebda jgħid. Il-ħaq isir mill-ħakem. Sewwek jgħidilkom is-Sur Salvino. Isimgħu minn Salvino u taraw kif ma jispiċċkomx. Ħaġġi kellu jinsam Sant'Angelo kif inżilna għawada. Imma l-ħakem rrid jinġibu ħaw magħna. X'tibtuh jagħmilha? Jixraqlu wkoll. Biex meta jara x'laqgħa ta' feħ sissir għall-Marjanna, jifhem aktar nuqqas kbir u l-iżball li għamel. Għalhekk qed ngħidu l-ħaqqu l-mewt. Minn hawn ftit ieħor, għandu jasal qaddej bin-nies tiegħu. Iniżżel il-ħanġi Sant'Angelo, jaqfluh fil-ħabs, u mbagħad jidher għall-ħaq quddiem il-ħakem aktar il-quddiem. Mela nagħmlu kif u jsir ħadd. Iva, meta tgħidu l-arajje, Sinjur Kumbo, il-ħaġġi rafajli, lejmet jagħmel ħsara. Imma qabel xejn, jixrob kulħadd. Iva, ġanna Ros, kulli xħat miegħek. Ħalli jgħinek iġġib ix-xorb għal kulħadd. Zambur għall-irġiel u Rożolin għan-nisa. Katrinu Marija, tistgħu tiġru inti? Mela le, tilgħab kollha.
rajje! Viva Signori Kumbo! Viva Signori Kumbo! Viva la rajje! Viva la rajje! Viva l-Mostin! Viva l-Mostin! Ġanneros, ejja niġbu t-tazzi. Għax issa baqla u ħaġa. Jonqos? Xanqos iżjed? Iva, għajdilom xenqos. Xina issa, kif għamuna miġburi, bil-ġrata staw sabiħa, namlu t-tifna tal-Malti. Iva, id-dibni tal-Malti. Kurat il-Mosti.
Għajassu jisintku. Ġiħbira li nadan, kompli maħna. Ma nistax noqgħod wisq għax ġejt versaġġ minn għand il-ħakim. X'ixtieq il-ħakim mela? Jien ġejt biex inkaxkar mer fil-ħabs ta' Sant'Angelo lil dak il-ħallib. Iva, ħudulna minn hawn lil dan il-ħallib. U nistenna xi ħaġa s-sur Salvini u l-Sinjorina Marjana. X'tixtieq tgħidilna? Għandi l-pjaċir narrafkom li l-ħakem jixtieq jarakom mill-aktar fis minn bħala assistent tal-Busken. Meta? Issa? Iva, u stess bagħtilkom il-kanistru biex iwassalkom lilkom ukoll, sinjuri. Mela ma niksrux għamar il-ħakem. Ħaġġi, tista' tlesti biex tiġi miegħek. Jien niġi miegħek. Basta l-sinjuri jaħfruli. Issa la nkunu quddiemu, nkellmu fuqek. Aħna ma rridux tkun ikkastigat bl-aħrax, u iżjed maqtu. Ikun jaffulkom is-sultan ta' Barbarija. X'ġifieri, mill-qabar? Is-sultan, mhux fil-qabar qiegħed. Issa naħseb li diġà beda jiklu d-dut għax qattu toni tiegħi. M'hemmx ħafna kliem ġanna ros. Ja għawattilhom li s-sultan mejjet ton. Ta' żgur li mejjet. Ma qatlu toni? Din ġdida ta' ton. Tiltu? Wax. Tiltu? Għax. Tiltu u ma tiltux, tkellem. Iva. Wax. Ma nħallux li l-ħakem jistenna aktar. Laħwa, nibħaw sir ma' s-sinjuri, nejdu nkantaw, bukun fejn għadu. Miftamin? Alma s-sinjuri, viva l-arġun tal-mosta! Viva l-arġun tal-mosta!